Filwaqt li talmu dwar l-inġinerija, 4 studenti tal-MCAST għenu lil persuni neqsin mid-dawl. Dan permezz ta' apparat żgħir li ħadmu huma stess u li bih tista' tkejjel id-daqs tal-karta tal-ewro u bekk jintara fil-valur. Wieħed mill-istudenti li ħadem fuq dan il-proġett, Jacob Kawki, spjegalna kif jaħdem l-apparat. In-nies li għandhom diffikultajiet biex jaraw, jabdu l-kard jitfgħu flusaw u ditmiss mawwek u jarfu għalija 5 euro. It-10 euro tasal iktar il-ħxuna tagħha u jista' jarfu għalija 10 mislot liħor u tibqa' sejrek sal-100. U hekk imbagħad jitfgħu fuq il-kard l-oħra jista' jiffermaw jħossu fejja l-slot. L-istudenti li qed isegwu l-ewwel sena tal-Foundation Course kienu mitluba jimmanifatturaw apparat bħala parti mit-taħriġ bażiku tal-inġinerija mekkanika. Jispjegawna l-essens soċjali tal-proġett immotivhom. Tiġib li jasser għalina biha ħabba l-fida biex ngħinu n-nies u hekk u bdejna nagħmluha. Għal-bidu bdejna jisna ma konniex nafa x'nagħmlu u mbaqbadna r-ritmu. Fl-istess ħin il-proġett tal-istudenti ħili ġodda. Domna madwar 30 sija naħdmuha. Għamilna as a fixture biex il-proġett tagħna jiġi tajjeb u bil-isim kollox, marking out u hekk biex ikunu jistgħu jarfu ċertu signs u hekk. L-istudenti ppreżentaw l-apparat lill-Foundation for Information Access. Stanley De Bono fisem il-fondazzjoni saħaq li apparat sempliċi bħal dan jista' jtejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' persuni b'diżabilità għaliex tgħinhom ikunu iktar indipendenti. S'issa kienu manifatturati 60 apparat li se jitqasmu b'xejn il-laqdiet mhux governattivi, iżda huwa maħsub li se jkunu manifatturati iktar fil-futur.